Il-ġenituri se jkunu jistgħu jkunu jafu l-ħin eżatt li fih u lidhom jitilgħu u jinżlu minn fuq il-van jew xarabank tal-iskola. F'intervista ma' One News f'garax fil-Mosta fejn qed jiġi installat it-tagħmir fuq il-vetturi tat-trasport, is-Segretarju Permanenti tal-Ministeru għall-Edukazzjoni Frank Fabri fisser li s-sistema użata hija simili għal tal-linja card. Dan huwa biċċa apparat sempliċi ħafna li jiġbaħ ħafna tal-linja card. Id-differenza li daħ jkun imwaħħal mal-basket tal-linja card iġġorra miegħek jekk tinsija ma tġibix miegħek se tkun mingħajrha, dan hija dejjem bih. Dan it-tagħmir elettroniku magħruf bħala fob jeħel ma' kull basket tal-iskola. Dan il-fob li jista' jinħassel mal-basket tal-iskola ma jkollu l-ebda informazzjoni miżmuma fih u għalhekk l-informazzjoni dwar it-tifel qatt ma tista' tintilef jew tittieħed minn persuni oħra. Is-sistema taħdem billi tibgħat messaġġ lill-ġenituri ma lil fob tat-tifel jew tifla tgħaddi minn quddiem l-apparat li huwa installat f'kull vettura awtorizzata li toffri t-trasport b'xejn lil eluf ta' studenti fl-iskejjel madwar il-Gżejjer Maltin. It-tifel jitla fuq il-vettura awtorizzata, din l-apparat se tkun qiegħda tibgħat messaġġ fuq apparat li huwa mwaħħal fil-bass li t-tifel se tkun qiegħed jirkeb u dik tibgħat messaġġ lill-ġenitur illi t-tifel jew it-tifla telat jew niżlet minn fuq il-bass. Il-ġenituri se jingħatalhom aċċess b'xejn għal app li jistgħu jniżluha minn fuq App Store jew Google Play. Din l-app tagħti informazzjoni kollha dwar il-ħinijiet tat-tfal u se jkunu jistgħu jsegwu l-vjaġġ tax-xarabank sakemm u lidhom jaslu d-dar. Is-Sur Fabri spjega wkoll li ġenituri li m'għandhomx smartphone se jkunu jistgħu jibdew jirċievu messaġġi b'mod konvenzjonali. Din is-sistema fuq il-mobile tal-ġenitur, il-ġenitur se jkun jista' jara il-bass fejn waslet. Il għaliex kull bass għandha apparat imwaħħal magħha illi il-bass se nkunu nafu fejn qiegħda u minn fejn għaddejja. Mhux it-tfal l-unika ħaġa se nkunu nafu dwarhom huwa meta telgħu u meta niżlu u xejn iktar. Is-Sur Fabri spjega wkoll kif minn din l-iskema b'xejn se jibbenefikaw 28,000 student u studenta li qed jagħmlu użu mis-servizz ta' trasport b'xejn minn u lejn l-iskejjel. Huwa spjega kif in-numru ta' operaturi tat trasport li qed joffru dan is-servizz qabeż il-120 u n-numru ta' tfal jistennew issa jammonta għal ftit aktar minn 400.